Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj, kelli f'qalbi li nirriflettu flimkien fuq parti mill-littra ta' San Pawl ir-Rumani. Propjament il-kapitlu 13 minn vrus 11 sa 14. Jekk għandkom it-Testament il-ġdid magħkom, inħeġġitkom sabiex jekk issibu din is-silta. Littra l-Rumani, kapitlu 13 minn vrus 11 sa 14. Sakemm issibuha, jekk nixtieqlkom inkoraġġiment tħeġġiġa eżistijaj. Importanti li kull wieħed waħda minna għandu jkollna kopja tal-Bibja fil-ħajja tagħna. Idealment jekk issibu kopja tat-Testament il-ġdid il-żgħir, żommuha magħkom kullimkien. Kullimkien illum anke bil-mezzi moderni tat-teknoloġija, kull min għandu xi tablet jew smartphone, illum faċilment ħafna tistgħu tiddownloadjaw il-Bibja sissa bl-Ingliż, bil-Malti qatt m'għandniex, nittama li jkollna wkoll verżjoni elettronika tal-Bibja biex inġorru il-kelma talla dejjem magħna. Eżistijaj. Għandna bżonn nitalmu din il-ħaġa fil-mixja tagħna li nżommu il-kelma ta' Alla dejjem magħna. Għaliex hija il-punt ta' riferiment, il-gwida ċara. Fiha għandna leħen Ġesu, għandna rida tal-għalina. Mela ħanaqraw din is-silta xejdilna San Pawl eżistijaj. Barra minn dan, intom tafu f'liema żmien qegħdin. Waslet is-sija li intom tqumu min-nas. Għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorrob il-jum. Inwarbu mela l-emil tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Nejxu kif jixraq bħal f'binar. Mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u blejra, imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibidiet tiegħu. San Pawl eżistih biex impoġġu daqsxejn hekk din il-silta fil-kuntest iktar wiesa' hekk littra lir-Rumani. L-ewwel ħaġa hija ittra li San Pawl jikteb biħsieb, mhijiex ittra li jiktibha minħabba li nqalgħu xi disgwid fil-komunità u jibatilhom ittra, ma hija ittra li fiha ħafna anka biex ngħidu hekk teoloġija soda. Ittra li fiha b'mod sistematiku għandna l-ħsieb ta' kif dan kemm il-Lut li kienu jemmnu f'Alla ta' Iżrael u kemm fil-pagani li ma kinux jemmnu f'Iżrael, it-tnejn iċċaħdu mill-glorja ta' Alla biex nuża l-espressjoni ta' San Pawl, ġifieri it-tnejn dbedu mill-preżenza ta' Alla u kif it-tnejn ġew rikonċiljati ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Imbagħad dan iseħħ permezz tal-mamudija ġewwa fina u li nibdew ngħixu ħajja fl-ispirtu. Dak hija biex ngħidu hekk il-qafas teoloġiku tal-ittra lir-Rumani. Imbagħad San Pawl jidħol anke fid-dettall x'inhuma l-konsegwenzi ta' din il-ħajja fl-ispirtu li aħna imsejħin sabiex ngħixu. U fil-kapitlu 13 jitkellem dwar l-awtorità u l-ubidjenza li aħna għandu jkollna lejn min imexxi, propju minn vers 1 sa vers 7, u mbagħad minn vers 8 sa vers 10 San Pawl jitkellem dwar l-obbligu tal-imħabba li għandu jkollna lejn xulxin, u issa f'dan il-mument minn vers 11 sa 14 San Pawl jagħmel din l-eżortazzjoni li qed nifqu nitkellmu fuqha. Għalhekk meta jgħid barra minn dan ġifieri barra minn dan kollu li spjegajt. Intom tafu f'liema żmien qegħdin. San Pawl dak li se jgħid l-ewwel ħaġa qed jgħin lin-ninsara jifhmu iż-żmien li fih huma qegħdin jgħixu. U din hija importanti eżisti għax anke Ġesu qalilna, intom li tafu taqraw it-temp, ma tafux taqraw iż-żminijiet. Ma tafux taqraw is-sinjali ta' żminijiet, ma tafux taqraw x'kien iż-żmien li qegħdin jgħixu fi żmien Ġesu. Iż-żmien ta' żjara ta' Ġesu. Aqraw dan iż-żmien meta il-preżenza tal-Alla fostkom u jiġbu għaliha. Dak li kien qed jgħid Kristu. U issa San Pawl ukoll qed jgħidilna. Intom tafu f'liema żmien qegħdin u x'kien dak iż-żmien issa. Huwa żmien bejn li Ġesu tela s-sema u li Ġesu se jerġa' jiġi. Iż-żmien tal-parusija. Qegħdin nistennew iż-żmien, qegħdin fi żmien ta' stennija li qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. Importanti eżisti għaliex ħafna drabi bħala komunità nisranija, bħala nsara, bħala knisja, kemm fil-predikazzjoni tagħna, kemm fl-ispiritwalità tagħna,
kien fl-arfin tagħna isna ninsew li aħna qegħdin ngħixu fi żmien ta' stennija. Qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. U l-istil tal-ħajja tan-Nisrani irid jarah dejjem f'dan il-kuntest. Ħaġa li aħna niċċelebrawha ta' kuljum fl-Ewkaristija meta wara l-konsagrazzjoni ngħidu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dak li qegħdin nagħmlu issa, nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. U din importanti nifhmu għaliex is-salvazzjoni sħiħa tagħna biex ngħidlek biex niftehmu bejnietna għandha 3 fażijiet li fil-verità huma ħaġa waħda. Però biex nifhmu aħna naqsmuha fi 3. Dak li għamel Ġesu għalina fuq is-salib, mela aħna ġejna diġà salvati, oġġettivament għax Ġesu linna miet għalina, ħelisna mid-dnub, ħaddanna mal-missier. Aħna qed niġu salvati, mela ġejna salvati, ma qed niġu salvati issa dak li l-mulej għamel għalina fuq is-salib, il-passjoni, il-mewt, il-qawmin tiegħu, aħna nidħlu fiha u nirċievu l-grazzi kollha tas-salvazzjoni li huma l-Ispirtu Santu permezz tal-mamudija. Mela aħna ġejna salvati, aħna qed niġu salvati. Imma aħna ħaniġu salvati fil-futur. Meta Ġesu jerġa' jiġi hemmhekk isseħħ is-salvazzjoni sħiħa tagħna anka bil-qawmin mill-mewt ta' ġisimna. Ċertament mhuwiex dan il-ġisem kif inhu, dan il-ġisem jgħid San Pawl fl-Ittra u l-Korintin 15, aħna niżiraw dan il-ġisem fil-mewt biex jirxoxta. Jiġifieri hemm kontinwità bejn dan il-ġisem tagħna u l-ġisem li ħanumu bih, hemm kontinwità fl-identità tiegħu imma mhix fl-istess materja, mhux fl-istess ġisem. Ma neħtlux f'dil ħaġa. Il-punt li rrid ngħid hija din. Il aħna ġejna salvati, qed niġu salvati u se niġu salvati. U allura Pawlu jgħidilhom il-insara. Intom tafu żmien li fih qegħdin. Aħna qegħdin fi żmien meta qed niġu salvati biex niġu salvati kompletament mat-tieni miġja ta' Sina Ġesu Kristu. Aħna f'kollox eżistijej irridu nħarsu dan il-ħaġa. Ġesu linna fuq is-salib ta' bil-mart kollu tagħna, mulej diġà fejjaqna fuq is-salib. Fuq dil-art issa nibqgħu nirċievu l-fejqan, però l-fejqan sieħ nirċievuh meta Ġesu jerġa' jiġi mat-tieni miġja tiegħu. Mela aħna konna mfejqin, qed niġu mfejqin u se niġu nfejqin. Matul dan iż-żmien ta' stennija eżistijej. Pawlu se jirikmanda. Inkomplu naqraw vers 10. Waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Mela, is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Għaliex hija eqreb minn meta bdejna nemmnu? Għax meta bdejna nemmnu aċċettajna din is-salvazzjoni, immissa li Ġesu jrid jerġa' jiġi, u tinsewx fil-Knisja fil-bidu kien jistennew Ġesu ħajġi b'mod immedjat. Allura is-salvazzjoni sħiħa issa ħatkun issa sħiħa jeqreb. Għax jekk Ġesu se jiġi, meta se jiġi, u aħna qed nistennew li jiġi, is-salvazzjoni tagħna ħad tiġi fil-milja tagħha. Mela, il-kuntest li Pawlu hawnhekk huwa ċar fuq xi jitkellem. X'kellha tkun ir-reazzjoni tal-insara għal din l-istennija ta' Ġesu? Waslet is-sija li intom tqumu min-nas. Waslet is-sija li intom tqumu min-nas. U Pawlu hawnhekk se jagħmel din metafora din it-taqbila fil-vers nas xejt il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Ejjew inqumu min-nas tagħna eżistijej. Ejjew niftħu għajnejna, ejjew nirrealizzaw iż-żmien li qegħdin ngħixu fih. Ejjew nirrealizzaw li l-mulej jista' jiġi llum għalija. Ejjew ma nħallux għal dak li għandna nagħmlu llum. Ejjew lkoll kemm aħna inqumu mill-bruda spiritwali, mir-raqda spiritwali tagħna li aħna nistgħu ngħixu fiha, kemm mod personali kif ukoll anke bħala komunità ta' nsara. Ejjew nqumu min-nas fil-kunsill parrokjali tagħna. Ejjew nqumu min-nas fil-ħajja tagħna bħala saċerdoti u reliġjużi. Ejjew nqumu min-nas mir-raqda bħala komunità parrokjali. Ejjew nqumu mir-raqda bħala movimenti ekleżjali fih dan il-Knisja bħala qdiet. Ejjew nqumu mir-raqda bħala familji nsara. Għax id-drabi faċilment li ntlaqna, li nejjew, norqdu, għaddejjin minn nasa. U fin-nas jiġrilek, fin-nas inti toħlom affarijiet li mhumiex ta' veri, li mhumiex reali. Fin-nas inti tintelaq, fin-nas inti qiegħed hemmhekk u tixtieq tibqa' rieqed xi drabi, ħadd ma jkollu ħabti tuqum u jmur għax-xogħol filgħodu kmieni. Nippreferu norqdu
xi drabi minħabba lejja, minħabba kollox, minħabba rilassament. Ma xi drabi anke aħna fil-ħajja spiritwali jisteġirna hekk, għajjenin u allura norqdu, ma nix ftit nitqabdu, għajjina nitqabdu t-taqbidi tal-fidi, u allura nippreferu norqdu. U n-nas spirituali ġib it-telqa lejn id-dnub. In-nas idaħlek fid-dlam. U għalhekk San Pawl issa jkompli jgħid inwarbu mela l-emil tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Inwarbu l-emil tad-dlam, jgħidilna Pawlu. L-ewwel ħaġa id-dlam huwa simbolu dak li huwa dnub, dak li hu x-xitan, dak li l-ġibda ħażina fil-ħajja tagħna, dik li hija l-mentalità tad-dinja li ma temminx. Kemm aħna faċilment l-insara niddakru mill-mentalità tad-dinja li ma temminx. Meta aħna l-insara nirraġunaw bħal nies li ma jemnux fuq kollox, fuq iż-żwieġ, fuq il-familja, fuq l-istat, fuq il-flus, fuq il-ħajja soċjali, fuq kif nofqu id-divertiment tagħna, fuq kif għandna mmexxu fil-Knisja, meta nirraġunaw daqs min ma jemminx, aħna nixu fid-dlam. Is-saltna talla l-Knisja għandha l-loġika ta' Ġesu, għandha l-moħħ ta' Ġesu, għandha l-ħsieb ta' Ġesu, għandha l-mod kif Ġesu irid l-affarijiet immexxi mill-Ispirtu talla. Irridu fejn hemm affarijiet ta' dlam mela hija d-dnub tagħna, hija l-mentalità tad-dinja, hija l-ħidma tax-xitan. San Pawl jgħidilna inwarbu l-emil tad-dlam. Ma l-affarijiet tad-dlam eżistijej mhux nilagħbu niċċajtaw. Ma l-affarijiet tad-dlam mhux intellaw inniżlu. Ma l-affarijiet tad-dlam ma dnub ma l-ħażen fil-ħajja tagħna jridu inwarbu. San Pawl juża din il-kelma ibsa, warrab. Ġifieri, speċjali ħaġa. Mewwita. Ġesu jgħidilna mod ieħor jekk għajnek okkażjoni ta' dnub l-aħħar barra xaħjar tmur bejn waħda bl-infern, waħda fil-ġenna billi bitnejn fl-infern. Aħna sistijaj, xi drabi minkejja narfu li ħaġa hija ħażina nibqgħu nħobbuha. U din hija taqbida rridu ngħaddu minnha. Kol kemm aħna ħbib tiegħi, ħadd minna m'għandux jaqta' qalbu. Ħadd m'għandux jaqta' qalbu. Il-mulejġi jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Però quddiem l-għamejjel tad-dlam iridu inwarbuhom. Inwarbuhom ħbib tiegħi. U saqsinek nifsek illum lemu dak l-emil tad-dlam illi l-kelma talla issa lilek qed tistiednek biex twarrab. Twarrab. Mhux timmansa, twarrab. Huwa dnub partikolari? Hija attitudni partikolari tiegħek? Hija stil ta' tmexxija li mhux skont il-qalb talla? Huwa proġetti li qed tipprova li huma tiegħek u titfaħħhom fuq il-parroċċja, fuq il-Knisja biex tieħu pjaċir tagħmel xi ħaġa inti mingħajr ma tfittex fil-verità li talla. Dawn huma kollha mejjel ta' dlam. San Pawl jgħidilna warbuhom. Warbuhom. Għandek il-gazz li twaqqaf dak li qed tagħmel jekk taf li dan mhux ġej minn Alla fajtek. Les li tirriskja daqshekk? Tirriskja u titlef. Għax id-drabi li mejjel ta' dlam jagħtuna suċċessi fil-ħajja. Ma lest li int li titlef u tneħħi kull emil ta' dlam. Lest li tieqaf taqla flus mill-korruzzjoni. Lest li tieqaf taqla flus mill-prostituzzjoni. Lest li tieqaf taqla flus mill-bejħ ta' droga. Lest li tieqaf issir popolari billi tkisser il-ħaddieħor. Lest li tieqaf tuħu dik il-promotion li taf laħa toħodha bingan u b'qerq u bit-tixħim. Lest li titlef daw l-emejl ta' dlam. Għax biex twarrab l-emejl ta' dlam inti titlef. U mhux faċli titlef. Aħna ma rridux nitilfu, aħna rridu nakkwistaw. Ma San Pawl jgħidilna warbu l-emejl ta' dlam. U minflok ilbsu l-armi tat-dawl. Id-dawl ju simbolu ta' Ġesu, tal-ħajja fl-Ispirtu Santu, tal-virtu, dak kollu tajjeb qaddis. U dan aħna rridu nilbsuh. San Pawl dan ikompli hekk su del-vers issa fil-vrus ta' wara ikompli jispjegah jidħol aktar fil-fond tiegħu. Nejxu kif jixraq bħal binar u mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u blejra. San Pawl hawn isemmi 6 kwalitajiet mill-emil ta' dlam. U naraw dawn anke x'jistgħu ifissru fil-ħajja tagħna illi aħna msejħin biex inwarbu. Bl-ikel iż-żejjed u s-sokor. Forsi aħna jgħidu dan emil ta' dlam li tikol iż-żejjed. Meta inti tagħmel l-ikel l-affarijiet materjali fil-veru sens tal-kelma alla tiegħek.
ħajtek iddur ma dal-pjaċir il-gost li tikol. Anka f'dinja eżistijaj fejn naraw tant faqar. Meta aħna naraw kemm ikel f'weekend pereżempju aħna narmu fir-restaurants. Naħsbu li x'ħallasna għandna dritt li l-ikel narmuh. Għax ħallast f'restorant, taħseb li għandek id-dritt li kilt nofs platt u l-bqija rmejtu. Huwa berbiq ta' flus bla doċċ. Huwa ħela ta' ikel. Il-ikel żejjed li aħna qegħdin narmu kemm fil-familji tagħna eżistijaj. Narmu ikel. Hija tal-bikki meta naħsbu fuq din, meta tant nies qed imutu bil-ġuħ, u aħna l-ikel narmuh. Is-sokor eżistijaj, Emil ieħor ta' dlam. Illum il-ġurnata eżistijaj kemm saret iktar faċli. Illi noħorġu fil-weekend u niddamdmu. Illi biex nieħdu pjaċir iridu niskru. Kemm fil-familji, kemm fid-djar, għax dawn insibuhom ukoll, u kemm fid-divertiment. Kemm noqgħdu attenti eżistijaj. Ma ninqabdux minn dil-mentalità ta' alkohol illi għandna fis-soċjetà tagħna. Il-divertiment illum marbut mal-alkohol nżidu anka droga. Anka droga eżistijaj. Anka droga li teqret il-ħajja, li ħażin anke kħut uħossuhom tajbin biha. Anke kħut uħossuhom tajbin biha. Id-droga qatt mi soluzzjoni għal xejn fil-ħajja tagħna. Hija Emil ta' dlam f'ħajjitna. Mhux biż-żina u d-baħrit, Emil ta' dlam ieħor, iż-żina u d-baħrit eżistijaj. Id-dnub taż-żina eżistijaj li hu f'qalb il-bniedem però fis-soċjetà tagħna llum għandna tant opportunità oħrajn biex dan id-dnub jista' jsib postu. ċerta sfin, mhux postu, mhux xieraq. ċerti gentlemen's clubs illi nsibu anka f'pajjiżna eżistijaj. Fejn id-dinjità tal-mara hija ridotta b'mod jew bieħor għal-realtà ta' pjaċir. Bil-barka tal-istat f'ċerti affarijiet, sfortunatament. Iż-din eżistija fil-prostituzzjoni, persuni li jindow bi prostituti nies li huma dajfa għandhom il-problemi għandhom l-issues tagħhom u għalhekk jaslu dik it-triq. U fsib min jabbuża minnhom dan il-mod u tgħid għax tħallas għandek id-dritt. L-industrija ta' stess. Iż-żina li toħroġ fil-pornografija eżistijaj, fil-mentalità tal-pornografija tal-lum, ma speċjali bil-mezzi ta' komunikazzjoni moderni bl-internet, fil-kumdita tiegħek tad-dar, fit-tablet tiegħek, fuq il-mobile tiegħek. Int tinqabad f'dan l-Emil ta' dlam u tinsa li qed tistenna l-Ġesu Kristu f'ħajtek. U tinqabad f'din ix-xibka li teqret lilek u teqret iż-żwieġ tiegħek, teqret is-sesswalità tiegħek. Għax tiriduċi s-sessualità biss għal livell tal-pjaċir mingħajr komunjoni ta' mħabba. Jew dak li tara mbagħad tittamlu ma' martek ma' żewġek ma' xi ħadd ieħor u allura tinqeda bil-persuna u mhux tħobb il-persuna. U dan qed jeqridlek ħajtek susa fil-qalb tiegħek. Ejjew ninżaw dawn l-imejjel ta' dlam eżistijaj. Ejjew ninżaw minn din iż-żina fil-ħajja tagħna. Ġlietu għajra żewġ emejjel oħrajn ta' dlam illi Pawlu jsemmi. L-għajra eżistija li jassusa li tidħol fil-qalb ta' kull bniedem. Kull bniedem qed hemmhekk ansibu l-għajra fina u daqs ta' tsilma aħna nkissru l-ħadd ieħor minħabba l-għajra tagħna. Kemm għandna bżonn eżistija jekk neħtlu fil-profond, is-soluzzjoni għall-għajra hija tifħir l-Alla għal ġid li jagħmel fil-persuni l-oħrajn. Kull ġid, kull tajjeb ġej minn Alla. U meta aħna nejru għal Alla. Meta tejra għal xi ħadd tejra għal Alla għax Alla ta' dak id-don dik il-persuna li qed tejra liha. Irrealizzaw. Meta nejru għal Alla. Dan l-arfin insibuh fil-parabola ta' dak is-sit li jħaddem il-ħaddiema tiegħu minn filgħodu sa filgħaxija u min ġie jaħdem l-aħħar siegħa jħallsu daqskemm inħaddem ġurnata oħra. U dak minn ħadem ġurnata sħiħa imur jippella ma' s-siti illu dina fer, dina ġusta. U s-siti illi ma nistax nagħmel irid bil-flus jew int qed tgħir għax jiena qalbi tajba. Qed tgħir. Aħna niru għal Alla l-mod kif hu jqassam id-doni tiegħu. Naħsbu li niru għal persuni ma fil-verità. U għal Alla nkun qegħdin ngħidu għax hu ta' dak id-don il-persuna. U rridu nikkonvertu, rridu ninżaw dawn l-imil ta' dlam. Li jeqret komunità, jeqret parroċċja, jeqridna saċerdoti bejnietna. Eżistijaj.
Aħna li qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi ejjew ninżaw dan l-emejja tad-dlam. Il-ġlied jisemmi Pawlu. Kemm piki, kemm firdiet anka fil-komunitajiet tagħna bħala Ansara. Dawn huma mejjel tad-dlam mhumiex minn Alla. Kif jista' jkunu komunità nisranija u naċċettaw dawn l-affarijiet isu ma qed jiġri xejn u ma nħossux fil-qalb tagħna u ma niġġildux dawn l-affarijiet bil-qawwa tal-Ispiritu Santu f'ħajjitna. Pawli jala insisti ma ilbsu l-Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Ilbsu l-Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Ilbsu l-Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Ilbsu l-Sidna Ġesu Kristu u ħallukom bil-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Pawlu din hija kelma tant sabiħa u qawwija. Intom insara, intom dixxipli ta' Ġesu, intom apostli ta' Ġesu eżistijej. Ħallukom mill-affarijiet tad-dinja, ħallukom mill-affarijiet tad-dlam. Insewhom, poġġuhom fil-ġemp. Ilbsu l-Sidna Ġesu Kristu. It-tajjeb kollu, l-armi tad-dawl kollha, San Pawla u hekk jiġborhom f'din il-frażi. Jekk l-ewwel qalilna warbu l-emil tad-dlam u l-bsu l-armi tad-dawl, imbagħad il-lista ta' x'inhuma l-armi l-emejjel tad-dlam għalilna x'inhuma is-sokor u l-ikel żejjed, iż-żina u d-baħrit, il-ġlied u l-ħira. Meta jgħid x'inhuma l-armi tad-dawl ma tinix lista San Pawl interessanti. Imma jgħidilna l-bsu l-Sidna Ġesu Kristu. Għaliex hu l-arma tagħna? Għax f'Ġesu hemm it-tajjeb kollu. F'Ġesu hemm il-milja ta' kollox. F'Ġesu hemm kollox. Ġesu hu kollox. Jekk aħna nilbsu l-Kristu, ilbisna l-imħabba, nilbsu tjubija, nilbsu l-umiltà, nilbsu s-sabar, nilbsu l-fidi, nilbsu l-ferħ, nilbsu t-tama, nilbsu t-tussija. Meta nilbsu lilu, nilbsu t-tussija tiegħu. Dak li hija l-libsa l-bajda li aħna rċevejna fil-mamudija. Sfortunatament, dik il-libsa l-bajda nsejnija, kemm minnkom ma tantkom il-libsa l-bajda li bija tammittu? Biex tfakkarkom li sirtu persuna ġdida. Kemm hija jibsa eżisti għalina l-insara, jekk li nżommu xi drabi anke daw is-simboli, is-sinjali tina Knisja. Nixtieq nagħmel dil-proposta anke f'dan id-dawl, il-libsa l-bajda li tagħtu lulitkom fil-mamudija. Tħalluwix libsa kwalsiasi li tarmuha, xall. Ħalluha libsa li żommuha u li tagħtuha lulitkom meta jikbru biex jifakruhom li saru nsara. Għandha simbolu kbir dik il-libsa, dik hija simbolu ta' Ġesu. Simbolu ta' Ġesu dik il-libsa l-bajda li aħna naqbdu narmuha isa xejn. Anke daw l-affarijiet żgħar ngħidhom riti esplikatorji għax jfissru, riti li jfissru esplikatorji, li jfissru li qed jiġri fil-mamudija. Fi ċelebrazzjoni ġabnihom ishom xejn, naqbdu l-libsa isa ma ta' tfisser xejn. Kemm għandna bżonn eżistijej. Hija simbolu ta' Kristu dik il-libsa. L-Knisja qed libsek biha permezz tal-ġenituri biex tibqa' tfakrek li inti lbist il-Ġesu. Ejjew eżistija jekk inżommuha din il-libsa l-bajda. Dak minnkom li għadkom ġenituri żgħar u għamlu l-ulidkom żommu ilhom irfawha. L-oħrajn għamlilkom suġġeriment. Għamlu libsa bajda. Libsa bajda sempliċi. Hekk, libsa bajda bħal qasisin imtanqazzu hekk, libsa sempliċi ħafna. Ħitu waħda, ordna waħda. Li tfakkarkom li jintom il-bistu l-Kristu. Libsa sinjale fid-dar tiegħek li tibqa' tfakrek li jinti tilbes il-Ġesu. Aħna nidu kemm tixraqlek meta libsa tixraqlek, Aħna Ġesu jxirqilna. Bih ikunu sbieħ. Bih ikunu sbieħ. Meta nilbsu lilu nieħdu look differenti. Aħna l-insara għandna bżonn look differenti fis-soċjetà. Irridu nirriflettu lil Ġesu, irridu nilbsu lilu għaliex lilu qed nistennewh jiġi biex joħodna miegħu għal dejjem fl-eternità.